Illum huma deputati, imma kważi 30 sena ilu kienu studenti tal-Liċew Mikiel Anton Vassalli, illum il-kulleġġ San Ignazju skola sekondarja Subien tal-Ħandaq. Il-ġimgħa filgħodu Carmelo Abela, Gino Kawki, Roderick Galdes, David Aġus u Filip Mifsud ingħaqdu f'attività b'risq Puttino Cares. Huma qatfu bir-rota minn quddiem il-Parlament sal-bidu ta' triq li tagħti għall-kulleġġ tal-Ħandaq. L-aħħar kilometru u nofs ġrewa sal-iskola. F'din l-isfida li tat bidu għal Festa Ħandaq maratona ta' 14 sija b'risq Puttino Cares ħasem ukoll il-kap tal-iskola Carmel Mikallef. Nostalġija u tiġi lura lejn l-iskola li kont fiha 30 sen ilu u tagħti sem għal ġestek nobli. Hija xi ħaġa li timlik hekk tkun kuntent li tkun għamilta taf illi bil-ġesti jak ħajgawdi ħadd ieħor li huwa fil-bżonn. Taraw koll it-tfal tal-lum li ħarġu minn din l-iskola u jagħtu sem lill-pajjiż. Dan kollu wkoll jimlik anke b'ferħ u b'ċertu sodisfazzjon kbir fajtek. Ekku l-iskola tatna ħafna u llum il-ġest tal-lum huwa li ġejna lura l-iskola minn fejn aħna dak li aħna llum propju għax ħadna l-edukazzjoni tagħna hawnhekk fil-Liċew Mikiel Anton Vassalli. Fl-inaugurazzjoni ta' Festa Ħandaq ħadet sem il-kantanta Claudia Faniello. Fil-waqt li minn idejn it-tiratur żagħżugħ u student tar-raba' sena ta' din l-iskola Nathan Li Xwiereb telgħu fl-arja 30 bużieqa, simbolu ta' 30 sena skolastika mill-ftuħ tal-Liċew Mikiel Anton Vassalli. Jiddikjara li l-maratona miftuħa inkommu.